Il-Partit Nazzjonalista mhux se jippermetti li l-bidja tagħna tfalli iżda jrid li jsaħħaħ dan is-settur biex pajjiżna ma jispiċċax jiddependi kompletament mill-ikel importat. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta kien qed jindirizza attività politika għar residenti tas-7 distrett elettorali bħala parti mill-festi tal-Indipendenza organizzati mill-Partit Nazzjonalista. U tkellem dwar statistika inkwetanti ferm tal-bidja f'Malta li naqset bi kważi 4% fil-waqt li l-ispejjeż żdiedu b'6%. U stmat fil-fatt li qed nimportaw 70% ta' dak li nieklu minn barra minn Malta. Dan meta l-popolazzjoni kibret b'25% fl-aħħar 6 snin. Il-produzzjoni ta' xejjex, frott u laħam mill-bdiewa u r-raħala Maltin dejjem qed tonqos. Adrian Delija qal li dan mhux normali u mhux aċċettabbli u qal li l-Partit Nazzjonalista kien ippropona proposti konkreti biex inqajmu l-bidja Maltija fejn jingħataw lodda lil bdiewa u r-raħala li jkunu jistgħu jikkompetu aħjar. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija qal li l-Partit Nazzjonalista mhux se jippermetti li l-bidja tagħna tfalli u għalhekk tresqu dawn il-proposti konkreti u se nibqgħu nkunu l-vuċi ta' bdiewa sajjieda u raħala għax il-Partit Nazzjonalista jimpurtah minn dan is-settur. Adrian Delija qal ukoll li matul dawn l-aħħar xhur ma kienx hemm settur wieħed li ma smajna xejn dwaru. Dan b'sensiela ta' rapporti internazzjonali u Ewropej li qegħdin jikkundannaw lill-Gvern bil-mod kif qed jarraq setturi differenti fosthom ir-reputazzjoni ta' pajjiżna l-aħħar wieħed tal-Manivel. Huwa qal li n-nuqqas ta' azzjoni mill-Gvern qed tipperikola setturi li huma importanti għall-ekonomija tagħna bħalma huwa s-settur tas-servizzi finanzjarji li joffri xogħol lil eluf ta' professjonisti u żgħażagħ.